Fin-nuqqas ta' strateġija u pjan mill-gvern ta' Roberta Bela, l-Partit Nazzjonalista waqqaf tim ta' azzjoni biex jiltaqa' mal-korpi kostitwiti u assoċjazzjonijiet oħrajn fil-ġlieda kontra l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija tal-coronavirus. Ħabbar dan il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg waqt messaġġ li xandar fuq Net Television u qal li dan it-tim ta' azzjoni kien essenzjali la darba qed issir dejjem aktar ċara li għal Roberta Bela u l-gvern tiegħu isserħan il-moħħ u l-ħajja tal-poplu ma jfissru xejn. It-tim ta' azzjoni li se jitmexxa minn Bernard Gregg innifsu jinkludi wkoll id-deputati Claudio Gregg, Claudette Buttigieg, Clyde Puli, Stephen Spiteri u Maria Fatima De Guara. L-ewwel laqgħa ta' dan it-tim inżammet il-ġimgħa stess ftit tal-ħin wara li tħabbar it-twaqqif tiegħu. Minħabba l-inkompetenza ta' Roberta Bela, fid-daw ta' dan in-nuqqas kbir ta' gvern illi huwa f'paniku u ma għandu ebda strateġija u pjan f'din is-sitwazzjoni, jiena qiegħed inwaqqaf tim ta' azzjoni illi llum se jkun qiegħed jaħdem mingħajr waqfien ħalli jkunu nistgħu niltaqgħu mal-korpi kostitwiti u ma' assoċjazzjonijiet oħra biex inħejju pjan ħalli nkunu nistgħu nagħtu direzzjoni u tama lin-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa fejn qiegħed il-Prim Ministru li għandu dmir biex almenu jserraħ ras in-nies qal li jidher li minkejja li qal li l-mewġ jinsab fil-baħar fil-verità Bela inħakem mill-mewġ hu stess. Staqsa fejn hu Roberta Bela biex iġiegħel lil Silvio Parnis jerfa' responsabilità politika tiegħu għal dak li qed jiġri fost l-anzjani. U fil-waqt li staqsa lill prim Ministru kif se jserraħ ras il-ġenituri, l-allima, il-ħaddiema u min ħaddem, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tem jgħid li l-partit immexxi minnu se jerġa' jkun hemm biex jerġa' jagħti alternattiva u tama lil Maltin u l-Awċin kollha.